Bosta negozji applikaw għal miżuri tal-Malta Enterprise biex ikopru aktar minn 84,000 post ta' xogħol. Il-Gvern s'issa diġà nefaq kważi 10 miljun u nofs euro f'pagi lil ħaddiema milquta mill-pandemija tal-coronavirus. Dan tħabbar f'aġġornament f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia. Il-Malta Enterprise qed tirċievi medja ta' 200 applikazzjoni kuljum sabiex jibbenefikaw mill-miżuri. S'issa l-Malta Enterprise irċevit iżjed minn 15,500 applikazzjoni għal lotja ta' 800 euro għal ħaddiema full-time u 500 euro għal ħaddiema part-time. Minnhom ġew proċessati aktar minn 6,500 applikazzjoni u kważi 5,000 applikazzjoni ġew approvati. B'hekk diġà benefikaw kważi 10,000 ħaddiem full-time u kważi 1,900 ħaddiem part-time. Għall-lotja parzjali tal-paga, il-Malta Enterprise irċifit aktar minn 2,600 applikazzjoni. Minnhom diġà ġew proċessati 1,129 applikazzjoni u approvat 668 applikazzjoni. B'hekk ibbenefikaw diġà il fuq minn 1,900 ħaddiem full-time u madwar 300 ħaddiem part-time. Fuq din il-miżura l-Gvern diġà nefaq kważi nofs miljun euro. S'issa dawn il-miżuri kważi 95% tan-negozji li applikaw huma stabiliti f'Malta, bi ftit aktar minn 5% huma stabiliti f'Għawdex. Għal-miżura tal-lif tal-kwarantina, il-Malta Enterprise diġà rċevit 1,500 applikazzjoni li minnhom ġew proċessati madwar 1,000 applikazzjoni. F'ħames ġimgħat il-Malta Enterprise irċevit kważi 23,000 telefonata għall-assistenza u b'kollox tat l-assistenza għal kważi 48,000 talba għall-assistenza fil-proċess tal-applikazzjoni għal-miżuri offruti. Il-Ministru Xkembri stqar li dawn l-aġġornamenti qed isiru sabiex il-poplu Malti Mawċi ikun jaf b'mod trasparenti kif qed jintefqu il-fondi pubbliċi. Naħa tal-Ministeru diġà ressaqna l-proposti tagħna kif għandna nagħmlu dawar diskussjonijiet li kelli ma' diversi msieħba soċjali. Issa qed nistennew ovvjament l-awtoritajiet tas-saħħa sabiex kunu jistgħu jindikawna meta u xiex nistgħu nibdew nimplementaw minnhom ħalli eventwalment nerġgħu naraw li nibdew nistgħu ngħidu hekk il-magna ta' tkabbir ekonomiku. Minħat tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia appella sabiex kull min japplika joqgħod attent li jwieġeb għal korrispondenza mal-awtorità. Ħafna applikazzjonijiet ġew proċessati, ġew vetedu evalwati u qegħdin jirċievu l-applikanti email mingħand il-Malta Enterprise biex jaċċettaw. Jew inkella ma jaqblux parzjalment jew ma jaqblux ma l-applikazzjoni tagħhom stess sabiex ikunu jistgħu jgħaddu lura dik il-konferma għand il-Malta Enterprise u l-Malta Enterprise mbagħad tgħaddi biex tħallas il-flus u l-pagamenti għal ħaddiema.